Merħba ħbib għal programm ieħor fis-sensiela ta' ħsieb kuljum għal matul il-50 jum li fih qed noddu dak li l-kelma tal-Alla sejjaħlu l-omer li wassalna għal festa ta' Pentekoste. Wasalna llum Sibt 19 ta' April fis-sitt jum ta' dan il-att. Imma llum jinserta wkoll huwa is-seba' jum tal-festa tal-ħobs mingħajr ħmira tal-ħobs għażmu. Fil-fattija ordnati minn Alla li dina il-ġurnata tkun ukoll festa u għaldaqstant peress li hija l-aħħar ġurnata festa ta' sabatijiem bdiet nhar il-Ħadd li għadda u tispiċċa illum u peress li hija l-aħħar ġurnata ta' din il-festa il-ħsieb tal-lum fuq l-att tal-omer se jkun propju fuq it-tifsira ta' din il-festa. Dan huwa messaġġ li anki llum se nitkellem fuq fil-komunità Malta Messjanika aħna li niltaqgħu fil-jum Qaddis tas-Sibt kif aħna ordnati nagħmlu fil-kelma tal-Alla. Alla jgħidilna ftakru biex iżommu l-jum tas-Sibt Qaddis u li fih għandna nagħmlu wkoll laqgħa qaddisa tgħidilna l-kelma tal-Alla niltaqgħu nfaħru l-mulej nistudjaw il-kelma flimkien, nitolbu flimkien u kien qattaw il-jum tas-Sibt skont kif ordnati fil-raba' kmandament. U fil-fatt se nitkellem ukoll fuq dana is-suġġett l-aħħar ġurnata tal-festa tal-ħobs għażmu. Imma nfakkarkom li dan huwa is-sitt jum fil-att tal-omer. U biex allura ngħaddu għal ħsieb tal-ġurnata, illum nixtieq nikkwota mill-littra li Pawlu l-Apostlu Pawlu kiteb lill-Korinti l-ewwel littra, kapitlu 5 vers 7 fejn jgħidilna kara tnatfu mill-ħmira qadima ħalli tkunu għaġna ġdida. Kif intom bla ħmira. Il-ħaruf tal-għid tagħna li hu l-Messija hu maqtul. Nagħmlu festa mhux bil-ħmira l-qadima, anqas bil-ħmira tal-qerq u tal-ħażen, imma bil-ħobż bla ħmira tas-safa u tas-sewwa. Mela f'kelma waħda hawnhekk inqogħdu attenti li imkien Pawlu qed jgħid li ma għandniex għalfejn nżommu din il-festa ta' sabatijiem, kontrarju għal dak li ħafna jgħidu li llum daw il-festi m'għadhomx jgħoddu, imma anzi Pawlu bil-maqlub qed jgħid nisma' l-importanti meta żommu din il-festa għalkemm aħna kmandati li ma niklux ħmira għal sabatijiem, imma l-importanti huwa li ma jkunniex ħmira f'qalbna, ma jkunniex dnub ġewwa qalbna, li naraw li nitnatfu minn dak id-dnub. U dan huwa mixja li għamilna dawn l-aħħar sabatijiem u llum l-aħħar jum huwa jum li jfakkarna fil-fatt f'dik il-ġurnata fejn rridu nidhru quddiem Alla għall-ġudizzju u huwa permezz ta' Jexua il-Messija s-Sit u s-Salvatur tagħna illi aħna ninstabu mingħajr teba' quddiem Alla. Ġara darba inti tindem u tneħħi ħtijietek u toqgħod attent illi ma terġax teqpa' tirrepeti l-istess dub għax allura l-ħaddiema tiegħek ma tkun qed tiswa għal xejn. Ma ninsewx illi dina il-festa tal-ħobs għażmu turina minn aħna fi Kristu. Aħna fi Kristu nies mingħajr dnub. Imma mingħajr dnub ma jfissirx ġifieri li nista' nagħmel li rrid, nista' nikser il-kmandamenti għax issa nemmen fi Jexua għax nemmen fi Jexua rid nimxi wara l-kmandamenti u jekk inti timxi wara l-kmandamenti tkun qed timxi fit-triq tas-sewwa. Jekk inti tiżbalja u x'imkien taqa' ma tixtaq qalbek fil-fatt fuq hekk ħanitkellem anke llum u għada fuq dawn l-affarijiet, ma tixtaq qalbek tqum u tħalli Alla jerġa' imexxik fi triqatu għax inti meta tindemx tkun qed tagħmel. Meta tagħmel dnub inti tkun qed toħroġ mit-trejqa li Alla għalna biex nimxu fiha. Mela kull ma rridu nagħmlu huwa li nqumu nafdaw f'Alla nemmnu li qed jaffrilna u flimkien inkomplu nimxu il-mixja li hu stess qed jgħidilna biex nimxu. Ma rridux ninsew li aħna f'Jexua mifdija ħielsa mid-dnub. Dan hu l-argument kollu dak li għamel għalina Jexua. U allura
il-fatt li aħna issa imnatfa mid-dnub, ħielsa mid-dnub, għandna żewġ deċiżjonijiet x'nieħdu. Għandna żewġ identitajiet minn fejn nistgħu nażlu x'ser nagħmlu. Allura għandna l-identità l-antika, dik il-ħajja li konna qed ngħixu fid-dnub qabel sirna nafu lil Jaxua u bdejna relazzjoni miegħu, jew inkella jridu nażlu din il-ħajja ġdida, din il-ħajja li issa qed nimxu ma' Kristu. Qabel ġejna salvati kellna biss għażla waħda, triq ta' ħażen u dnub. Hemmhekk konna qed nimxu qabel ma bdejna mixin fir-relazzjoni tagħna ma' Jaxua, il-mixja tagħna kienet mixja ta' ħażen u dnub. U kulħadd kellu dik xi ħaġa ħażina f'ħajtu, għaliex anki l-Apostlu Pawlu jgħidilna li kollha dnibna quddiem Alla, u anke Ġwanni jgħidilna f'waħda mill-littri tiegħu li min jgħid li m'għandu ġnub, li ma jidnibx, il-verità mhix qiegħda fih. Kollha imxejnija dik il-ħajja. Imbagħad grazzi l-mulej meta sejħilna u smajnieh bdejna mixin ma' Jaxua u għaldaqstant issa għandna identità ġdida. Illum flok nimxu fid-dnub u fil-ħmieġ u fil-ħażen, illum għandna l-għażla u nistgħu nażlu nimxu fil-verità li hija kelma tal-Alla u fil-purità li quddiem Alla nidhru f'isem Jaxua l-Messija, permezz Jaxua l-Messija nidhru puri. Ir-raġuni għala il-bniedem jiġġieled mal-ġisem hija li fir-realtà ninsew li aħna bla ħmira. Meta Jaxua miet għalina, aħna suppost li sirna dik il-ħobża mingħajr ħmira. Il-fatt li l-bniedem ikompli jagħmel id-dnub, il-fatt li l-bniedem ikompli jidneb huwa għaliex jinsa li dak li għamel għalih Jaxua imsallaq mal-għoda kien biex jinatfu minn dik il-ħmira. U allura naraw kif Jaxua l-ħaruf tas-sagrifiċċju ġie maqtul darba għal dejjem. Allura aħna nafu għandix għalfejn nidħlu fid-dettall fiha il-kont li aħna suppost kellna nħallsu ħallas għalih Jaxua. M'għadniex issa allura aktar taħt il-ħakma tal-mewt. Ma jfissirx li ma rridux immutu. Kulħadd irid imut hekk jgħid anki l-Apostlu Pawlu f'waħda mill-littri tiegħu. Imma mbagħad ma ninsewx li anki l-Apostlu Pawlu jitkellem fuq it-tieni mewta. U din hija l-mewta li aħna permezz ta' Jaxua rebbeħin. Jaxua rebaħ fuq it-tieni mewt, għaliex qam u missier ġa jmut tajjeb u aħna imqajmin miegħu. Fil-fatt nistgħu ngħidu li bħalma id-dem mal-bibien ħeles lill-ulied Iżrael meta kienu fl-Eġittu, l-istess dem ta' Jaxua fuq il-bib ta' qalbna jeħlisna minn dak il-ġudizzju finali. Kollha nafu x'ġara fl-Eġittu. Meta Alla kien se jgħaddi u jagħmel il-ġudizzju tiegħu fuq il-familji Eġizzjani, għallhom ara oqtlu ħaruf u bid-dem tiegħu isbaw il-ġnub u l-blata tal-bib tagħkom jiena fejn ara d-dem naqbiskom. Ma noqtolx l-ewwel wild. U l-istess ħaġa ġara jiġri fil-fatt meta id-dem ta' Sidna Jaxua il-Messija ikun fuq qalbna, il-mulej Alla jaqbeż dak il-ġudizzju. Illum aħna ħilsa u nistgħu inħallu l-ħmira warajna ġewwa l-Eġittu. L-istess ħaġa li naraw jiġri fil-ktib tal-Esodu tiġri f'ħajjitna ħbib tiegħi. Jaxua qed jgħidilna qed joħroġna mill-Eġittu u huwa aħna li rridu nħallu l-ħmira warajna, ma naħtux dik il-ħmira magħna. Inħallu id-dnub fejn kien warajna, mhux inkomplu nġorruh, għax hekk se nkomplu nġorruh ifisser li dik il-ħmira għadha f'qalbna. Ħmira kollha nafu fil-Bibja ħmira tfisser dnub. U fil-natura l-ħmira taffettwa l-aġina kollha tpoġġi ftit ħmira imma l-aġina kollha tikber kollha tintnefaħ u l-istess jagħmel id-dnub. Il-mument li aħna nċedu għad-dnub anki għal xi ħaġa żgħira. Anki għal xi ħaġa żgħira.
dak xi ħaġa żgħira bħala dnub ħadd tikber ġo fina u issa ħadd tieħu ma' żmien tibda tieħu kontroll ta' ġisimna u ta' moħħna. L-istess bħal ħmira. U dan huwa il-ħażin li ħafna kredenti f'Jexua jagħmlu, ħafna jakkomodaw id-dnub meta fil-verità m'għadhomx aktar midimba. Din hija xi ħaġa interessanti li rridu nifhmu. Illum aħna meħlusin mid-dnub, jekk aħna meħlusin mid-dnub, aħna issa m'għadniex aktar midimba, allura għalfejn nażlu li nkomplu ngħixu fid-dnub. Fil-fatt għadna qed ngħidu llum huwa s-seba' jum tal-ġimgħa ħobs għażmu, għadna kif għaddejna 7 ijiem nieklu ħobs għażmu u fih l-argument huwa mhux li tiekol il-ħobs bl-ħmira, l-argument li tifhem x'qiegħed jiġri matul din il-ġimgħa. Nifhmu kif Jexua ġie issagrifikat għalina, nifhmu li dak li għamel Jexua għalina fir-realtà jfisser li aħna nkunu mingħajr ħmira. U dan huwa dak li fil-verità aħna f'Jexua il-Messija, iġġustifikati u mingħajr dnub. Imma ma jfissirx issa li għax inti ġustifikat quddiem Alla mingħajr dnub f'Jexua ifisser li tista' teqpa' tagħmel li trid. Dan huwa waħed mill-argumenti li aħna nġibu meta nġu biex nitkellmu pereżempju fuq ir-raba' kmandament. Ir-raba' kmandament ftakar biex iżżomm il-jum tas-Sibt Qaddis kien għadu u jibqa' hemm għal dejjem għax hekk korna Alla. Mhux xi ħaġa li Alla tal il-Lut fit-Tora, huwa xi ħaġa li Alla ħoloq fil-kreazzjoni. Alla straħ mix-xogħol tiegħu waqaf jiġifieri ma jfissirx li għax kien għajjin ta' il-kelma straħ jiġifieri waqaf jikrea, poġġa bil-qiegħda fuq it-tron u issa mhux tal-li ma waqafx tal-li kompla jara li l-kreazzjoni tiegħu timxi mal-liġi li hu stess ta'. U x'għamel dakinhar Alla qazzu, qaddes il-jum tas-Sibt għal dinja kollha. Issa, jekk inti wieħed minn dawk li titteqpa s-sabbat saqajk u twebbes rasek u tgħid illum is-Sibt m'għadu xalina, jiddispjaċini ngħidlek illi f'qalbek qed għandek naqra ħmira. U dik in-naqra ħmira tista' tiġri ma' ġismek kollu. U bħalma llum ngħidu hija jiena nista' ma nżommx is-Sibt Qaddis u hija jiena m'għandix għalfejn nżomm is-seba' festi tal-Mulejla u għal niċċelebra l-Xmas u l-Easter dawk l-importanti. U ċertu knejjes anke San Valentino, disgrazzjatament, imma insomma nkomplu. Dik in-naqa ħmira ġa qalbek tibda tieħu ma' ġismek kollu. U allura meta l-bniedem iċċedi għad-dnub, id-dnub suppost għandu jfakru li judu diġà huwa maħlus. Inti maħlus mid-dnub u m'għandekx għalfejn tagħmel id-dnub. Illa li għax kull meta ċċedi għad-dnub inti ħaterġa' tiftakar f'min kont qabel. Illum inti m'għandekx dik il-persuna, illum inti kreatura ġdida, illum inti persuna ġdida, illum m'għandekx dik il-persuna li kif jittentak ix-xatan iva taqa', illum kapaċi tirreżistih permezz ta' Jexua ġewwa fik. U hawnhekk meta ngħidu qed inneħħu l-ħmira minn ġo fina, meta nirreżistu d-dnub inkunu qed inneħħu l-ħmira minn ġo qalbna. U fil-fatt allura hawnhekk fejn il-kredenti għandhom dik li nsejħulha iċ-challenge. Inti bħala kredent għal liema vuċi qiegħed tagħti widen. Inti qed tagħti widen għal dik il-vuċi li qed tgħidlek isma' inti salvat imma xorta għadek midneb, allura inti għax taħseb li għadek midneb, allura ma jteżwel inkompli nagħmel id-dnub. Jew inkella qed tisma' dik il-vuċi l-oħra li qed tgħidlek isma' inti fil-Messija, inti kreatura ġdida. Inti fil-Messija illum mingħajr ħmira. Inti bis-saħħa ta' Jexua ġewwa fik tista' teleb id-drub, tirreżisti x-xitan u x-xitan jaħrab minnek. Imma tirreżistih. Tittaqaflu. Ma tistax toqgħod tħallilu l-bieb imbexxaq. Speċjalment f'daw iż-żminijiet li qed ngħixu. Fl-aħħar żminijiet meta nafu li bħalissa x-xitan qed jaħdem ħafna aktar minn qabel biex jirbaħ kemm jista' rwieħ għaliex jaf li żmien daqt jalaqlu.
U għaldaqstant dan huwa l-messaġġ tal-lum is-sitt jum tal-att tal-Omer u fl-istess ħin is-seba' jum l-aħħar jum tal-festa tal-ħobs għażmu, ħbib tiegħi ħalli nemmnu verament illi f'Jexua aħna sirna mingħajr ħmira. Ħalli verament inwarbu dik il-ħmira, dik xi ħaġa li ħaċċaħħadna inkella mill-eternità mill-ħajja tant sabiħa li għalija aħna qed ngħixu u li nittamaw li ngħaddu għaliha. Biex ngħaddu għal dik il-ħajja irridu nneħħu l-ħmira minn ġo qalbna. Jekk aħna ħaneqpaw nissuppervjaw u nirriġettaw insabtu rasna għall-kelma talla, jekk ħaneqpaw ngħidu li rridu nagħmlu dak li qed jgħidilna l-bniedem u mhux dak li qed jgħidilna Alla, jekk qed għandna lejra rabja ġo qalbna is-suppervja, hemm ħafna affarijiet. Pawlu jsemmi lista sħiħa ta' x'tista' tkun din il-ħmira. Ħalli verament nitnatfu. Ħalli nagħlqu dan il-programm bħas-soltu ngħidu talba qasira. Mister Qaddis, Alla tagħna, Sultan tagħna, Kreatur tal-Univers, mulej nitolbok sabiex ikollok ħnina minni. U Alla fitjubiktek fil-kobor tiegħek, fil-kobor tal-ħniena tiegħek mulej ħassar ħtijieti. Għallimni xi tfisser mulej li jiena illum f'isem Jexua l-Messija mingħajr ħmira. Għallimni sabiex ma nimxix aktar fid-dnub mulej. Għallimni ħalli qatt iktar ma nkun skjaf ta' dan il-ġisem Mister Qaddis. Mulej nirringrazzjak tal-ħelsien minn jasar ta' dnub. Mister Qaddis nirringrazzjak li llum ma tnix aktar skjaf ta' din il-ġisem. Mulej sabiex ngħix mingħajr ħmira f'din il-ħajja ġdida li inti provdejt. Għallimna ħanimxi fi traqatek mulej, għaliex traqatek biss hija triq tas-sewwa. Urini kif għandi ngħix u nimxi din il-mixja mulej skont ma jiena fik. Għallimni x'jiġifieri mulej x'jiena fik. Għallimni mulej differenza bejn il-kreatura li kont qabel ħażina mulej u l-kreatura li jiena llum kreatura mingħajr ħmira. Urini traqatek mulej biex nimxi fis-sewwa tiegħek. Għatini qalb waħda biex ikolli l-biża ta' ismek u nimxi fil-verità tiegħek mulej. Mister Qaddis b'qalbi kollha nirringrazzjak u mulej Alla tiegħi insebbaħ l-ismek u nolli ħaldejjem infaħħar l-isem li hu fuq kull isem Mister Qaddis u li fih biss hemm is-salvazzjoni. Għax kbira jtjiba tiegħek miegħi mulej, inti li ħlisni minn qiegħ li mwiet mulej. Inti li llum irfajtni minn dik il-ħama li kont qed ngħix fiha Mister Qaddis u tajtni skop għal din il-ħajja. Skop illi nimxi wara ibnek Jexua il-Messija, is-Situ s-Salvatur tiegħi. Mulej f'isem ibnek Jexua l-Messija, il-Prinċep tal-Paċi, ir-Re tar-Rejiet, irressaq din it-talba quddiem it-tron tiegħek fis-smawiet. Għal-glorja tiegħek mulej, għal-dejjem ta' dejjem. Amen. Sakemm nerġa' narakom fi programm ieħor għada għal messaġġ ieħor qasir għall-att tal-Omer f'isem sħabi ta' Malta Messjanika insemmilkom.